Bonġu, illum ġitni naqra l-idea illi namlu xi ħaġa naqra differenti minn tas-soltu fej is-soltu nitkellmu ħafna fuq x'l-aħjar li nagħmlu jew x'nistgħu nagħmlu. Illum ħanaqsam naqra magħkom naqra punti ta' x'l-aħjar li ma nagħmlux. Jiġifieri affarijiet żgħar ta' illi żgħar kemm huma żgħar fi żmien kif jgħidu bil-Malti bil-qatra qatra tintera l-ġarra. U fejn jidħol il-health and fitness l-istess. Il-progress mhux ħajsir ċumbum, però bin-naqra bidliet żgħar illi inti ħadd tagħmel matul iż-żmien. Allura di sejjaħtilha not to do list. Għandna to do list normalment għal kollox. Irrid nagħmel hekk, imbagħad nagħmel hekk, imbagħad nagħmel hekk insomma u ġieli taqbżilna u ma jkollna ftit nagħmlu xejn. Imma meta tkun lista ta' affarijiet li forsi ma nagħmlux, din apparti li hija eħfef tipikament għax hija sempliċi ma nagħmilx, apparti minn hekk ikun hemm tendenza li nżommu magħha aktar isibu. Imma insomma, mela, number one, tikolx qabel ma inti tkun xrobt. Jiġifieri, meta aħna pereżempju ħanieħdu l-lunch jew id-dinner, ara illi qabel ħadd tazza jew tnejn. Din tipikament ħadd għajnek illi fost l-oħrajn ħadd intela aktar inti, mela iċ-ċans ir-riskju illi wara li spiċċajt il-platt tkompli tmur tnaqqar ħajonqos. U ħajkompli jonqos ukoll jekk inti tagħmel regola ħansejħula hekk illi malli spiċċajt il-platt bqajt naqra fuq il-mejda imqari tek naqra fuq il-mobile jew idealment titkellem naqra man-nies taf inti naqra affarijiet iktar reali għax il-moħħ normalment jirċievi s-sinjal illi inti full illi kil biżejjed bejn wieħed u ieħor 20 minuta wara li tkun spiċċajt l-ikel. Jiġifieri waqt li inti għadek kemm spiċċajt l-ikel, għad hemm iċ-ċans illi għadek qed taħseb li għadek m'intix mimlija u mimlija, però fil-verità titħalli madwar 20 minuta. Tajjeb mela dika parir numru 2. Parir numru 3 tmurx tixtri jekk tkun bil-ġuħ. Mela, tendenza daqsxejn żbaljata hija li morru xi supermarket inkunu naqra bil-ġuħ jew ħafna bil-ġuħ u kif ngħidu bil-Malti għajnejna jkunu akbar minn żaqna. Allura ċ-ċans illi inti da timla troli affarijiet illi taf li m'għandekx bżonna aktarx imma għax tkun bil-ġuħ ikun iċ-ċans għoli. Mela l-aħjar meta tmur is-supermarket ħadd tmur inti bżaqek daqsxejn mimlija. Tajjeb, kemm ma tkunx daqshekk mimlija illi tiflaħ timbotta naqra troli. Tajjeb ħalli inkella għax inkella ma jkollokx saħħa tmur ix-xirja. Insomma, mela parir ieħor żgħir illi min minnkom speċjalment jagħmel l-exercise regolari kif dejjem inħeġġu by the way suppost fl-24 ta' Mejju għandna nerġgħu niltaqgħu fil-fitness centers, tajjeb imma dak issa nitkellmu fuqha daqsxejn iktar tard. Parir ieħor huwa illi l-ideali illi torbot l-exercise session tiegħek max-xogħol jew mad-dar. F'liema sens? Mela tajt pereżempju jiena ħammur it-training, ħammur l-exercise u nibqa' sejra x-xogħol. Għaldaqstant jiena dejjem nagħti pariri li lek jista' jkun insibu x'imkien fejn nistgħu nieħdu shower u nbidlu jew inkella jekk inti m'intix bogħod mid-dar tajt isma' jiena ħadd mort id-dar biddilt u mbagħad bqajt sejra x-xogħol. Jew inkella ħammur x'imkien fejn nista' nagħmel l-exercise dirett wara x-xogħol jew inkella dirett qabel ma mmur id-dar taf inti taqgħadhom. Għax tipikament għal diversi nies tkun daqsxejn iktar diffiċli jekk wara x-xogħol imorru d-dar għax imbagħad jgħidu li jiena biex nerġa' noħroġ insibha diffiċli. Allura biex tagħmilha aktar faċli, ħantik parir fuq din ir-regola, tmurx id-dar qabel ma tkun għamilt l-exercise, jew inkella tmurx ix-xogħol qabel ma tkun għamilt l-exercise kemm jista' jkun. Għax jekk dik tidra tagħmilha, awtomatikament inti ħassib l-aktar ħin ideali. Hemm min jgħid li jiena m'hawnx isbaħ milli qabel ix-xogħol u hemm min jgħid li ma tarax qabel ix-xogħol dak min iwisq għalija. Imma ara inti tistax minflok tmur qabel ma tmur id-dar. Għax dik ħatgħinek anke b'mod regolari wkoll. Min-naħa tiegħi dawk li ġewni f'moħħi s'issa aktarx il-qudiem inkompli nżidilkom daqsxejn ma' din lista li semmejtilkom kif qedtilkom fl-24 ta' Mejju jidher illi l-fitness centers għandhom jiftħu ħanibqgħu fingers crossed jekk Alla jrid għax kif ngħidu dejjem. Minkejja li bniedem anke matul dawn l-aħħar 3 xhur seta' joħroġ jimxi jiġġoggja u anke għaliex le kien hawn ħafna nies li anke qed jagħmlu sessions online li dik fl-opinjoni tiegħi mill-għażliet illi kellna kienet l-aħjar waħda. Għax tafu intom, smajna b'ħafna stejjer ta' nies li għax qed jiġġoggjaw u allura ovvjament qegħdin bla maskra. Xeba kliem ħażin qalgħu ħar sikra insomma kien ambjent ostili. Fitness center gym għalhekk jissejjaħ faċilità għax qed jiffaċilita għalek illi inti tagħmel l-eżerċizzju. U għall-grazzja tal-Alla jidher li fi żmien ġimgħa dawn il-faċilitajiet ħajsiru aħjar.
raġuni oħra għalfej daw il-fitness centers u l-gyms jaħdmu hija illi inti ħad iltaqa' ma' nies illi għandhom ambizzjonijiet simili tiegħek. Mela jien naf pereżempju il-bodybuilders jiltaqgħu ma' sħabhom il-bodybuilders. Fej fis-settur tagħna pereżempju niltaqgħu nies illi għandna xogħol, ġifieri bl-Ingliż nissejħu working professionals tajjeb, illi aħna niltaqgħu naqra biex nittownjaw u biex nitilfu x-xaħam. Tifhmunix ħażin, mhux working professionals biss ikun hemm, però fil-maġġoranza nkunu working professionals, fil-maġġoranza jkollna familja, fil-maġġoranza għandhom ukoll it-tfal, jiena m'għandix tfal, però taf intom ikun hemm dawn il-ħafna affarijiet in common, tajjeb maħniex atleti, maħniex bodybuilders, maħniex laqqas ballerini. Allura, kif jgħidu bil-Malti fejn hemm laqda hemm is-saħħa u faqda normalment ikun hemm nies illi huma simili. Għaldaqstant, jekk xejn dan huwa nifs kbir għalina li nagħmlu eżerċizzju regolari, illi wkoll ħaniltaqgħu ma' nies illi huma simili tagħna wara dan il-perjodu daqshekk twil. Mela, ħanitolbok tagħli daqsxejn kommentaw taħt jew tibgħat li private message wara inti fuq xi ħaġa illi tkellimna llum. Pereżempju jekk hemm xi ħaġa li inti ma tagħmilx din il-not to do list illi qiegħda tgħinek fil-proċess tiegħek ta' fitness u ta' toning. Ħalli anke fil-ġimgħat li ġejjin dawn l-affarijiet li intom ħassemmu li ħanżidhom fil-videos illi ħanitkellmu fuqhom. Ħalli jekk il-babin rejt nibqgħu nagħmlu il-progress il qudiem speċjalment issa li għandna dan il-ġmil ta' temp illi għandna. Narakom!